minna fil-passat. Kelli nanna tejt kem tħobni, bil-ġraja ta' soġrat. Jekin ħaddam pupa miej, kienet ħaddam pupa u kol. Jekin ħolli l-azzar san li jem til-maha li dhut kol. Mohh ta' tifla, jienu nanna, tal-nu ni ta' naharak. Adna b-sar li jemna hohra, u Tati daqqa tajn Bejn it-tlatti ta' maġemba Taħtaf lik inta l-oħrajn U jien kont nitbissem dejjem Nara nanna tifla ssir Kotna ħsiba qed tilgħaba Biex bil-ferħ taran intir Mohh ta' tifla Jienu nanna Tal-muni ta' naħarajn Għadna b'sart li jemna oħra Betklimma jiftijemx Kont naħsiba ebdi ġajta Unajt qalbi bħala memx Darba minnum ġiġi jajtni Mohin nannam tela mewx Uflok nitħan xalf oċorti Nasta ġistan ġibaj